Alla ta' dawn u tal-verità. Grazzi tal-li tajni, moħ li nista' nifhem u qalb li tista' tħobb. Għajni nibqa' nitgħallem kuljum ta' ħajti, għax l-erf kollu jwassal għandek. Ħallini nkun konxja tal-preżenza tiegħek f'kull ħaġa u f'kull mument ta' ħajti. Qawwili qalbi meta x-xogħol isir ibes u meta nkun imħajra nċedi. Qawwili qalbi meta moħħi nħossu għajjien u it-triq il-qudiem imwera. Għatini l-grazzja li nqiegħed moħħi għall-ħidma biex nistħarreġ id-dinja li inti ħloq. Qalbi qawwija li fikem erf li hu ta' veru. Amen.